Għafsa ta' qalb kull darba li nidħol fis-supermarket il-paga ta' żewġi kienet isservi illum inġebdu sal-limitu. Dawn huma ftit mid-diversi kummenti li nġabru mit-Times f'analiżi li saret dwar il-kriżi tal-oli tal-ħajja u l-prezzijiet tal-prodotti li ġimgħa wara l-oħra qed jiżdiedu, tant illi f'Malta l-inflazzjoni tinsab f'livell ferm ogħla mill-medja Ewropea. Il-Gazzetta tajt illi n-nies illum saru jagħtu każ kull ċenteżmu u jqabblu l-prezzijiet dan għaliex kollox litteralment spara l fuq fil-waqt illi mara oħra li ġiet kwotata mill-istess ġurnal tajt illi m'għadha tixtri kważi xejn għaliha personali għaliex l-ewwel taħseb fl-essenzjal. It-Times tfakkar fl-istudju riċenti li sar mill-Fakultà tat-Tisħiħ tas-Soċjetà illi wara kif il-problemi finanzjarji u l-fatt illi l-pagi mhux iservu qed joħolqu stress akbar fuq il-familji. Dan kollu kien konfermat ukoll minn statistika tal-Unjoni Ewropea illi uriet kif il-pagi f'Malta baqgħu baxxi meta kumparati mal-medja tal-Ewropej. Apparti minn hekk studju separati mwettaq mid-ditta KPMG żvela kif il-ftit żieda li kien hemm fil-pagi ittiklet mal-ewwel mill-oli tal-ħajja. U allura il-familji u l-ħaddiema spiċċaw qar milli kienu fil-waqt li l-anzjani wkoll għandhom pensjoni li mhux isservi ħtiġijiet li jkollhom minn ġurnata l-oħra. Għalkemm l-istatistika turi li ċertu prezzijiet roħsu, ix-xirja fit-totalità tagħha baqgħet nefqa enormi għal familji Maltin u Għawċin. Dan għaliex kellek il-prezzijiet tal-bottijiet tal-preserves, tiġġieġ u laħam frisk, frottu ħaxix fost l-oħrajn illi kollha baqgħu ma raħsux. Tantu hekk illi fuq sena l-indiċi tal-prezzijiet tal-ikel baqa' 5.5% ogħla minn dak li kien fl-2023, meta ħafna diġà kienu qed iħossu l-morsa tal-oli tal-ħajja. Bil-prezzijiet jibqgħu jiżdiedu anke fejn jidħol oġġetti oħra bħal prodotti tal-ħasil, prodotti tal-kura personali, toiletries u anke nappies.